Mis-sajf li ġej se jkun hawn fis-suq prodotti mediċinali magħmula mill-kannabis bi prezzijiet raġonevoli. Dan ħabbru d-Deputat Prim Ministru l-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn waqt laqgħa organizzata mill-Forum Żgħażagħ Laburisti bit-titlu #AskChris. F'din il-laqgħa iż-żgħażagħ kellhom opportunità jistaqsu dwar bosta temi liż-żewġ deputati mexxija tal-Partit Laburista, Chris Fearn u Chris Cardona. Chris Fearn saħaq li qabel mal-Gvern illeġisla fuq il-beħ ta' prodotti mediċinali magħmula mill-kannabis permezz ta' riċetta tat-tabib, f'pajjiżna kien hemm prodotti li kienu qed jinbiegħu bi prezzijiet esaġerati u li mhux bil-fors kienu mediċini ta' kwalità tajba. Il-Ministru għall-Ekonomija u d-Deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Chris Cardona qal li l-Gvern qatt mhu se jibgħat messaġġ li l-użu tal-kannabis għal skop rikreattiv huwa tajjeb. Iż-żewġ deputati mexxejja tkellmu wkoll dwar l-emendi fil-liġi tal-IVF u kif din issa għaddiet mill-istadju tat-tieni qari fil-Parlament. Spjegaw kif il-Partit Laburista qiegħed hemm biex jisma' l-karba ta' dawk li fiskiet ibatu għax ma jistax ikollhom tfal. Chris Fearn u Chris Cardona ġew mistoqsija wkoll dwar is-suġġett tal-vot 16 u jekk jaħsbux li apparti il-vot issa għandu x'jingħata dritt li persuni minn 16-il sena l fuq ikunu jistgħu jikkontestaw elezzjoni. Huma spjegaw li l-Forum Żgħażagħ Laburisti jista' jkun promotur ewlieni għal diskussjoni wiesa' dwar dan, iżda saħħu li l-akbar vuċi li ngħatat liż-żgħażagħ hija dik permezz tal-vot. Dan hekk kif is-sena d-dieħla madwar 8,000 żagħżugħ ġdid se jkunu jistgħu jivvutaw fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u dik tal-Kunsilli Lokali.